In-nies jinsabu mbeżza, il-moviment tal-ħaddiema qed iwerwer lin-nies. Kliem id-deputat tal-Gvern Laburista stess Marlin Farrugia kif waqt il-programm Xarabank tal-ġimgħa filgħaxija sar magħruf li xi bdiewa li għandhom isimhom imniżżel fuq petizzjoni li qed jiġbru l dawk li għandhom l-għeliq fiż-żonqor marru jneħħu isimhom frott il-biża'. Kif qed jagħmel il-Gvern lill-bdiewa jaqtalhom qalbhom. Qed iġielhom il-qorraba tagħhom, qed ikeċċihom il-barra. Li del-petizzjoni għeddewhom. U kellhom jiġu jħassru isimhom minn fuq il-karta. Tara fejn ma firmawlekx u ma rispondewx Peppi. Hawnhekk għandi petizzjoni. Petizzjoni tal-bdiewa. In-nies iwerwrin. Iffermata Intom ma bdajtux, ma tqegħdin hawn. Il-moviment tal-ħaddiema jwerwer in-nies. Saħansitra saħħet li l-moviment tal-ħaddiema qed jaħdem minn wara dar l-istess ħaddiema li suppost l-istess gvern qed jipproteġi hekk kif l-istess bdiewa li tkellmu waqt il-programm Xarabank iddeskrivew ruħhom bħala dispjaċuti għaliex minkejja li se jittieħdulhom li jaħdmu huma ma kienu jafu xejn qabel l-istorja ħarġet fil-pubbliku. Filwaqt li faħret li dawk li jitkellmu biex jipproteġu l-ambjent f'Malta, Marlin Farrugia qalet li taħdan il-gvern in-nies qed jibżgħu jitkellmu u jgħidu dak li verament iħossu meta din il-leġislatura għadha tibda u dan il-gvern ta' ħafna positions of trust. U inti taħseb li minnu kontra dal-proġett f'leġislatura għada tibda qed nanticipaw 10 snin oħra ta' Joseph Muscat. Kulħadd għandu l-libertà tal-kelma. Il-gvern tal-positions of trust ħajġi jkellem il-Xarabank jgħidu li kontra l-proġett ta' Joseph ma tarax. U filwaqt li fakret li fil-programm elettorali tal-Partit Laburista qabel l-elezzjoni kien hemm il-wieda li tingħata importanza u tissaħħaħ l-agrikoltura f'pajjiżna, Marlin Farrugia komplet li l-Gvern Laburista qed ikeċċi l-bdiewa mill-għeliq tagħhom. Dan meta l-bdiewa qalu li filwaqt li se jitilfu l-art tagħhom u ħobżhom lanqas biss jafu xejn x'se jiġri. L-istess Marlin Farrugia qalet illi qabel ħarġet il-proposta tal-Ġordaniżi li jibnu università ġdida fuq art verġni u ta' importanza ekoloġika u agrikola. Kienet diġà ħadmet fuq numru ta' proposti ta' dak li jista' jsir fiż-żonqor blan li din iż-żona titgawda mill-pubbliku. Jiena hemm id-differenza bejn bniedem. Timmut x'inqallilna ħalkun hemm dak l-iżvilupp. Hemm differenza. Għax naf li hemm siti alternattivi li setgħu jintużaw u wettlu dak il-ħin. Imma Marlin Farrugia mhix l-unika deputat tal-Gvern li ma tafx dwar dan il-proġett, tant li anke Deborah Xkembri qalet li qatt marat il-Heads of Agreement bejn il-Gvern Laburista u l-investituri Ġordaniżi. L-importanti illi l-Gvern f'daw il-Heads of Agreement ħaħsib illi iserraħ imħuħ tan-nies. Iva, diġà ħarġet fil-medja, diġà ħarġet. Debora, inti rajthom? Tuni ċans. Rajthom inti? Jiena ma rajthom. Matul id-diskussjoni x-Shadow Minister tal-Oppożizzjoni responsabbli mill-ambjent Marta Sportelli qalet li l-Oppożizzjoni hi favur żvilupp fin-naħa t'isfel ta' Malta u favur li Malta jkun hawn investiment fis-settur tal-edukazzjoni. Madankollu l-Oppożizzjoni flimkien ma' numru kbir ta' individwi, entitajiet u għaqdiet qed joġġezzjonaw li biex dan isir tkompli l-qerda tal-ambjent.